Mela, l-ewwel item fuq l-aġenda huwa l-approvazzjoni tal-minuti tal-laqa it-3-16 ta' Frar 2021, laqa numru 13. Hemm xi korrezzjoni jew OK, mela approvati. Mela. Għal xi raġuni qabżet l-email. Ovvjament aħna konna ktibnikom ukoll li jekk intom ma tkunx fisser li approvati wkoll. Imma anyway, ma jiena xorti fil dawna kull mem hija l-korrespondenza li jkunu batunna il-permanent secretaries u allura biex tibatu ilhom din l-informazzjoni fi dini fil m'hemm xi affarijiet. U l-ewwel waħda tal- Il-petizzjonijiet dakum, ma dak il-19, il-20, 23. Il-petition 6 għadha pendenti għaxat Lessa ngħidilkom fuq l-oħrajn, il-set kif fuq. Dak s'issa li għandna illi dawk li ħanejtek li ġew il-korrespondenza u biex nibgħatu ilu. Issa l-oħrajn, mela fuq daw jifieri dawn li għandna teġa biex ngħadduha. Is-soltu. U li ma din ngħidu Mr. Chairman? Skużi? Li ma din ngħidu li hemm Għettek, risposta. petizzjoni 19, 2023, għax għalhekk maqsumin għalihom dawk li lesti, magħluqin. Li bilda. U bagħad l-oħrajn illi se tkellem fuqhom se fuqhom li Ġifieri il-19 ta' self-defense, okay? 19, 2023. Da battonkom qabla tapposta biex meta tkun tiġu għaw, tkun tiġa. Jiddispeċini ma jiena ma dill-email ma rajtix. Jew qabżit li jew ma. Ej, ma batnikom korrespondenza wkoll, jifieri dar biex nagħmlu l-affarijiet sew, biex dak li jkun għandu ċans. U barra kollox petizzjoni fraħna qed nibagħtu l-informazzjoni dak li jibgħatulna, jifieri mhux. Anyway. Issa, it-tieni mela dan semmexxu. It-tieni dokument fih informazzjoni dwar l-istatus tal-petizzjoni oħra li għandhom pendenti qudiem il-Kumitat illi dawn jinkludu dawn il-petizzjonijiet. Petizzjoni numru 6 ta' Sur David Lorenzo Alvarez dwar l-użu tal-isna fil-qrati. Eħe? Kemm nibda nifhem l-ewwel ħaġa, grazzi. Meta tsemmexxu xi ġifieri kwis? Semmexxu se bagħtuhom il-korrespondenza. Nibatulhom il-korrespondenza. Biex nifhem Dak ma jifieri dik tfissax dak. Ma stajtx nifhem semmexxu jfisser. Le, dawk jifieri dawk jiena battomkom qabel. U spjegajtilkom qabel bil-feedback li kun ġiet biex intom li taqblu nibatu ilu, jew nibatu ilhom. U ovvjament ngħidulkom li jekk intom jifhmu settuna feedback fisser li ma jkunx hemm oġġezzjoni għax dan il-feedback li jkunu batulna dak li jdu nagħmlu m'hemmx x'tagħmel. Anyway. Issa ħa nagħti għandi kont x'in il-pożizzjoni tal-petizzjonijiet l-oħra biex tkunu tafu fejn din. Mela, il-petizzjoni numru 22 ta' Sur Giuseppe Aquilina dwar kwota nazzjonali rappreżentanza fil-Parlament. Petizzjoni numru 24 ta' Sur Joseph Nazzareno dwar sidin tarat tibdil fit-titolu, petizzjoni numru 25 ta' Sur Alex Erhard dwar iżvilupp u diżett tax-xajra. U petizzjoni numru 26 ta' Spirova dwar l-ilbies tal-maskri tal-wiċċ ħdejn il-baħar u petizzjoni numru 27 ta' Lina Bela dwar l-eluq ta' Mediterranean Marine Park. Jekk il-Kumitat jaqbel nistennew tweġiba fil-każ tal-petizzjoni numru 6, 22, 24, 25. Fil-rigward tal-petizzjoni troħna nistgħu nirreferuhom lill-entitajiet konċernati għal rimarki tagħhom la darba jalqu għall-firem. Hija l-proċedura normali li ssir ma jifriet ngħidukom l-istatus fejn din dawn il-petizzjonijiet. OK?
Ok, ġifieri għadna ma ċivenix Le, xej, għax batta nirċievu nġaġġibhom bħalma mill tal-ewwel items se semmejtek li jkunu lesti biex nibatulhom ir-risposta. Ok? Alright. Mela, ninformakom ukoll li l-petizzjoni numru 120 illi l-Kumitat fetħed il-petizzjoni intitolata Stop Mark for Children for 10th May 2021. Il-petizzjoni sissa ġabret 43 firma u kopja tal-petizzjoni hija preżentata fil-folder. Din il-petizzjoni wkoll nistgħu nirreferu wkoll lill-entità konċernata wara li tala għal-firem. Mela, il-petizzjoni ġdida wkoll ta' Sur President, kemm nistaqsi jekk jogħġbok. Wara li l-prassi ta' kemm nidra l-prassi la darba jiena hija ġdida hawnhekk. Il-prassi la darba ħna nibatu bħala kumitat lill-awtorità konċernata. Kemm is-soltu jdumu jew numru ta' seduti? Nifimni m'hemmx numru ta' seduti, hemm ċertu però ovvjament jiena bħala chairman meta nara li dan nitlob lill-responsabbli segretarja biex terġa' tihom reminder u mbagħad jekk nara li ma jkunx jirrispondi nerġa' niġi hawnhekk nitkellem u mbagħad hemmhekk nagħtu ultimatum u jekk ma jirrispondix għax mhux biforsi tirrispondi min għamel petizzjoni batu ngħidulu illi ma tawniex feedback. U bata affarijiet. Jiena Onorevoli Mizzi qed nagħmilek din ir-rimarka. Le. Għaliex numru ta' petizzjonijiet jekk indumu ma nirrisponduhom qishom ikunu tilfu l-interess tagħhom. Allura wieħed għandu jgħid. Naċċertak li nagħti każ dik u għalhekk jiena ngħid lill-segretar biex tagħmel reminder u fil-każ illi jkun hemm il-bżonn nitkellem jien ċar qudiem fil-kamra fejn ngħidulhom illi ismek mhux settuna sal-aħħar tax-xahar iddieħel risposta. Aħna se ninformaw li inti ma tajt l-ebda feedback. Bata jaraw jirrispondi hu. Qed tifhem għax dak huwa responsabbli. Mela dawna fejn jeħtlu il-petizzjonijiet. Issa nixtieq ninformakom illi wkoll għandkom korrespondenza illi fuq talba mingħand is-Sur Gejta Novella din. Illi ċevejt email mingħand is-Sur Gejta Novella. Sorry, Mr. Chairman, barra petition number, qabel ma niġu għal-kas ta' Sur Gejta Novella, qabel petition number 28, qed naraw wkoll fl-inkartament. Petizzjoni ġdida mis-Sur Stephen Buġejja. Dina hija petizzjoni numru 29, ġifieri. Le, dika petizzjoni ġdida. Ifir dika issa dik petizzjoni ġdida, għadha ġdida, għadha fil-Parlament kif issa għadha ma laqitx, allura qed tifhem, issa dik il-ċevenja, issa biex indaħluha biex nagħmluha fuq il-portal biex imbagħad tidher. Għalhekk kif dik daħlet issa tkun informazzjoni li daħlet petizzjoni oħra jifieri. Però l-istess ħaġa la darba din hija rigward xi ħaġa imminenti mħabba s-sajf, eċċetera. Kif sa nagħmlu biex ma nkunux qegħdin nieħdu deċiżjoni għas-sajf li ġej ma fuq dan is-sajf? Naċċertakom illi jiena l-Kumitat nektaraw ir-records li laqqu qed ilaqqu f'rekord perjodu rekord qasir. Qatt ma kienet jifieri. Żgur mhux l-intenzjoni illi ntawwal biex noqgħod senek u jiena mal-ewwel nixbet l-attenzjoni tas-segretarja meta nara li dan li ma tawx risposta biex jagħtu feedback. Ifri ħadtu dik il-nota ma naċċertak ukoll l-intenzjoni tiegħi illi ma jkunx hemm dawn l-affarijiet. Biex niftħu, biex il-Komitat ikun jaf li se tinfetaħ sakemm ma jsir. Iva, biex tinfetaħ il-petizzjoni, li għadik biex tinfetaħ normali, biex kontra ħad tinfetaħ, ħalli nagħtikom informazzjoni se tinfetaħ. Mela dak fejn jeħtlu il-petizzjonijiet. Issa kont wasalt jien biex ngħidkom fuq korrespondenza li ċevejt, irċevejt email minn is-Sur Gejta Novella biex il-Kumitat jerġa' jkonsidra każ tiegħu u t-talba tiegħu dwar Kummissarju tal-Edukazzjoni. Koppja ta' din l-email qiegħda fil-folder ukoll, warawha. Għandkom kopja ta' risposta li ntbagħtet mis-Segretarja tal-Kumitat għan-nom tiegħi lis-Sur Gejta Novella. Kopja ta' risposta li ntbagħtet lill-Iskrivant tal-Kamra għan-nom tal-Speaker lis-Sur Gejta Novella. Printout tas-sit ta' Rati Maltin li turi d-dettalji tal-każ Vella Gaetano Vice l-Università ta' Malta. L-opinjoni legali mingħand l-avukat tas-Sur Gejta Novella rigward il-każ. U għandkom ukoll il-risposta proposta li tinbagħat lis-Sur Vella. Wara daqsxejn biex jekk il-Kumitat jaqbel din risposta tinbagħat lis-Sur Vella. Ħu paċenzja. Alright, tista' tgħid kemm trid. Imma ara korrespondenza, għax hemmhekk mhux id-dubji li qalulek, tara l-affarijiet. Ara korrespondenza, għandek ċans tara korrespondenza, ħu paċenzja. Mhux jgħidulek, ara korrespondenza l-fatti jekk jogħġbok, ara daqsxejn.
Le, le. Kollox. Għada l-fatti, isma' minni. Ara kollox ta' xe mux memx u d-deċizjoni tal-speaker kollox. Ħalli tkun għaweru. Jien hekk trid tidderejjaw biex nibgħat risposta ma jimportax. U robba kellu għajġu naraw. U mexu, ma araw kollox l-ewwel. Mitfi. Sorry.
F'Ottubru il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra kien qabel dwar il-kumitati illi membri tal-medja jkun hawn. Barra minn hekk, il-kumitat għandhom jattendu biss dawk il-persuni li huma strettament neċessarji jkunu preżenti biex il-kumitat ikun jista' jintaqa'. U ma ħu paċenzja. Aw jiena ċermen, ħankellmek jien issa nispiċċa dik ċans titkellem. Jekk. Okej, mela hawnhekk il-kumitat kellu l-aġenda, ddiskutejna qed niddiskutu l-affarijiet. Tifri mhux biex niddiskutu il-każ, ġibna persuna ġibni biex niddiskutu każ. Għalhekk qed ngħid illi mhux il-lok li tkellem, qed nistenna il-membri ħajraw l-affarijiet u mbagħad minn hemm nara x'jista' kif se mmexxi quddiem. Mr. Chairman, jiena qed inħossni naqra skomdu għaliex konxju illi il-persuna illi għamlet il-petizzjoni għandha xi naqra dubji dwar l-imparzjalità tiegħi minħabba l-fatt li jiena l-mara tiegħi taħdem l-Università ta' Malta u l-każ jirrigwarda l-Università ta' Malta. Sa ġifieri jiena nagħti xi ftit lectures ukoll l-Università ma xejn ta' barra minn hawn. Biss jiena lest li nirtira ġifieri, ħalli żgur ħadd ma jkollu dubji dwar l-imparzjalità ta' dal-kumitat. Ma rrid bl-ebda mod il-pożizzjoni tiegħi ittappan l-operat ta' dan il-kumitat u forsi nista' niġi sostitwit b'xi persuna, b'xi deputat ieħor. Jiena l-għettejtek kif naċċetta l-esplikazzjoni tiegħek, però il-kwistjoni li hemm u għalhekk tajtkom il-korrespondenza hija hemm il-fatti l-affarijiet. Dana kien hemm sequence ilhom snin kbar se l-affarijiet, jiġifieri u hemm ir-risposti għal kull ħaġa li kien hemm. Ovvjament, jiena qed nimxi ma' deċiżjoni li kun hemm, ma nistax immur kontra l-liġi u għalhekk jien tajtkom dik il-korrespondenza. Issa jiena tlabtkom. Ovvjament, illi taraw dak id-draft, jekk taqblu xew le. Ma taqbilx. Jabbat jerfa' responsabilità hu. Sur President, kemm niġbed ftit l-attenzjoni, qed nara t-tweġiba tiegħek. U hawnhekk fl-ewwel parti tal-sentenza fl-ewwel parti tal-ewwel paragrafu hemm il-każ huwa sub judice u kienet il-petizzjoni tiegħek. Però fiex ħin qed nara littra li bat is-Sur Gaetano Vella qed jgħid fit-tielet kapitlu tal-ewwel paġna tal-ittra tiegħu nfakkar li dwar it-tieni petizzjoni tiegħi tirrigwarda l-Università ta' Malta ta' kien deċiż u ma tkomplix tiddiskuti għaliex huwa sub judice. U allura naħseb ejjew nkunu ċerti li maħniex inħaltu żewġ issues differenti minn xulxin. Allura jiena kont qed naħseb li jista' huwa mhux l-istess każ, mela allura hawnhekk fl-ewwel parti tal-ittra qed jikteb u qed jgħid jiena rajt is-seduti kollha online joħroġ biċ-ċar li qatt ma kien hemm diskussjoni jekk issa tiġi diskussa l-petizzjoni tiegħi kontra l-Uffiċċju tal-Ombudsman. Ex-Kummissarju tal-Edukazzjoni Prof. Charles Farrugia. Għaldaqstant, ifhimni bħala Kumitat tal-Petizzjoni, bħala Kamra tal-Parlament, rappreżentanti tal-poplu, jidher li b'xi mod hawn misunderstanding. Nistgħu naqblu bejnietna x'meta naqblu bejnietna jista' jkollna meta naqblu bejnietna nistgħu nagħmlu l-arranġamenti basta naqblu bejnietna, imma lil dan iċ-ċittadin nifhem li qiegħed hawn intuħ l-opportunità li jispjega għandna ħalli jekk għandna d-dubju jekk dawn iż-żewġ każijiet huma każ wieħed jew x'qed jirreferi hu u miż-żewġ każijiet differenti, allura nkunu nistgħu nisimgħu il din il-persuna titkellem u għalmenu mbagħad inkunu nistgħu niddeċiedu ma nagħtu opportunità ċittadin jitkellem qudiemna. Dak li qed nitlob jien huwa għaldaqstant li jkollna qbil bejnietna mingħajr preġudizzju ta' xejn nippermettu lill-persuna li hija involuta f'dan il-każ titkellem quddiem dan il-kumitat u tispjega jekk hux qegħdin nirreferu aħna, x'qed nifhmu li qegħdin nirreferu aħna għal każ li huwa sub judice għax diġà hemm każ li qed jgħidilna fl-ittra tiegħu
li f'dak il-każ titkellmux dwaru jew nitkellemx każ ieħor li qed jistenna li aħna nitkellmu dwaru għax mhuwiex subġudice. L-ewwel nies ingħata teġa' ċans kemm il-darba. Apparti dik, nitolbok biex tkun tara korrespondenza fejn ċar biex qed jiġi mitlub biex jiġi investigat l-operat tal-Kummissarju tal-Edukazzjoni fejn dal l-Uffiċċju tal-Ombudsman. U hija identità l-istess pożizzjoni meħuda minnu fil-komunikazzjoni tiegħu mubuta fit-28/4/2020. Jekk tara l-speaker kif jgħid li ma nistgħux aħna ma nistgħux ninvestigaw il-dawk, ma nistgħux naraw il-dawk. Issa, għalhekk jiena hemm dik l-affarijiet, jifri di mhux kwistjoni ta' individwi, mhux qed nara l-affarijiet, dina ilha sejrin l-affarijiet u ingħataw ċans spjegazzjonijiet. Jiena qed nimxi fuq id-deċiżjonijiet li kien hemm, u ruling li ngħata jifieri mill-speaker stess, jifieri, u ma nistax imur kontra dawk jien. Sur President, minix nitlob li mmorru kontra ruling tal-Kamra, minix nitlob li nagħmlu xi ħaġa ultravirus għal dak li huma regolamenti, qed nitlob li bħal mija l-prassi tal-Kamra anke fil-plenarja li meta l-Gvern u l-Oppożizzjoni jiftehmu bejniethom li skont l-arranġamenti wieħed jista' jbiddel il-proċedura. Kull ma qed nitlob huwa fuq każ ta' każ umanitarju. Ejjew naqblu li nagħtu 5 minuti, 3, 10 ara kemm irridu aħna bħala kumitat li nisimgħu il-persuna tkellemna. Forsi tikkonvinċina li għal kontrarju ta' dak li qed taħseb inti bħala President ta' dan il-kumitat. Il-każ li qegħdin nitkellmu fuq u aħna u s-subġudice jew le, jagħtina spjegazzjoni. Il-bqija dil-litra li qegħdin nitkellmu dwar li qegħdin nibagħtu, naħseb hija xotta biex tispjega l-pożizzjoni tagħna f'dan ir-rigward meta qal l-informazzjoni li batilna jidher li dan il-każ mhuwiex daqshekk ħafif li niddeċiedu sempliċement għax hemm ruling. Ġelli kien hemm ruling. Bħal kien fil-kumitat qabel. Kumment qasir, Sur Chairman, naħseb għall-informazzjoni tal-membri ta' dan il-kumitat. Jiena kont membru ta' dan il-kumitat sa mitwaqqif tiegħu. Il-każ tas-Sur Vella ġie diskuss dan il-kumitat, naħseb mhux għal seduta waħda, għal 2 u għal 3. Sa anki stidinna lis-Sur ta' Novella li jitkellem kemm il-darba hu. Kif ukoll stidinna lir-rettur tal-Università fejn wieħed ressaq il-kummenti tiegħu u kien hemm ir-risposta mill-parti l-oħra. Jiġifieri naħseb dan il-każ jekk inbidlu xi kundizzjonijiet. Imma jekk qed niddiskutu l-istess każ li dal-kumitat ħad deċiżjoni fuq għal darba 2-3, naħseb hekk ħaniqpu niddiskutu l-istess affarijiet ma ħanispiċċaw qatt. Hawnhekk nerġa' ngħid, ma nafx forsi jista' jkollna informazzjoni. Kemm il-darba dan il-każ ġie diskuss dal-kumitat. Seduti vodieri iddedikati għal dan il-każ biss. Fejn stidinna l-rettur tal-Università wkoll, anke uffiċjali oħra tal-Università, sabiex nisimgħu l-kummenti tagħhom, ħalli ma nsimgħux ta' parti waħda. F'dan il-kumitat vodieri, issa jekk irridu nieqfu sejrin u ma tittieħed deċiżjoni qatt, jekk il-membri jaqblu hekk. U mhux hekk biss. Kumi hawnhekk mhux qrati qegħdin aħna għall-petizzjoni, mhux biex nakkużaw u biex naraw ninvestigaw U il-dan. għandu terms of reference. U hemm terms of reference. Bilna bħala kollu. Għalhekk qed bilna nitkellem. bħala Kamra U tagħhom. iċ-ċans ingħata kemm il-darba qabel jiena rajt x'kien hemm l-affarijiet u nerġu nirrepetu. U hemm id-deċiżjonijiet għax anki rulings kellhom jingħataw. Allura jiena qed nitkellem mill-aspett tar-regolamenti tal-liġi u tal-affarijiet hekk għax iċ-ċans ingħata. Allura mhux qed nipprovaw nirrifjutaw il xi ħadd imir iċ-ċans, li hemm l-istess affarijiet mhux tgħid. Sur President, aħna nibqgħu kumitat tal-petizzjonijiet, aħna nibqgħu membri tal-Kamra tal-Parlament. Jista' jkun li tkun ittieħdet deċiżjoni u ma nafx jekk hemmx preċedent għal dan il-każ jew m'hemmx preċedent għal dan il-każ, jekk m'hemmx preċedent qegħdin niftħu preċedent, imma x'fija mela il-preċedent huwa li fil-waqt li kienet ittieħdet deċiżjoni. Imma il-persuna involuta qed jarġa' joġoba tiġi quddiem dan il-kumitat. Nistgħu aħna ħankun qegħdin nagħmlu xi ħaġa ħażina jekk intuwa kwarta minn ħajjitna u nisimgħuha titkellem biex tispjega lilha nfisha wara dak kollu li ġara. Mela jekk ma nbidel xejn nagħtuha ċans titkellem, għax jekk ma ħadd naqsilna xejn. Hemm billi ntuwa ċans titkellem, kull ma qed ngħid mhux ejja niddeċiedu favorija, nagħtuha ċans titkellem. Fuq il-kelma tagħhom bad nipproċedu. Ejwa aħna membri parlamentari.
għandna xiex inċaħdu persuna milli titkellem jekk m'għandniex xi aġenda li ma tippermettinniex il-ħin ma jimpurtax. Mela, jiena, Sur President, tifhem sewwa l-onorevoli ħabib tiegħi Chris jgħid li jisma' ingħata ċans fis-seduta. U issa qed jarġa' donnu jiġi hawn u mhux jappella, ma jrid jarġa' ħanejtek bħala l-Kumitat tal-Petizzjoni jifta'. Inkella se jkollna xi darba nagħmlu ruling ġdida u ngħidu isma' meta jkun hemm xi ħadd li l-Kumitat ħad deċiżjoni fuq u ta' ma jistax jarġa' jiġi. Ejja, nagħtu ċans li xi ħadd Mhix dik is-sitwazzjoni. Illum huwa ta' novella. Għada jista' jkun Edwin Vassallo, darba jista' jkun Ġew Mizzi. Nagħtu ċans li xi ħadd Jien jitkellem. dispjaċini neġa' ngħidlek mhux dik il-kwistjoni għax ingħata ċans darba darbtejn tliet darbiet. Jien lest li nisma' jekk inbidel xi ħaġa jgħid x'inbidel. Mela, Però Tajjeb, prosi. jien m'għandix diffikultà. Jien naqbel mija. Ħankelmek. Naqbel mija. Però ma rridx noqogħdu nisimgħu stejjer biex noqogħdu niftħu l-affarijiet u affarijiet minn dan. Jiena lest jgħid 5 minuti. Illum ma kontx mistieden fil-raqqas suppost, imma anyway. Naqblu bejnietna. 5 minuti, tgħid x'hemm differenza ħalli mbagħad naraw l-affarijiet. Naqblu miegħek, Ħalli naqbel mbagħad miegħek. ngħaddi l-affarijiet. Jien m'għandix problema, jien mhux għax ma jxid, imma Hekk ma naf. jien min nara xejn. Sur President. Għax jien mhux qed nara l-każ nidħol fil-każ, jien qed nidħol. Sempliċiment il-petizzjoni x'għandha tkun, x'jgħidu regolamenti u dal-affarijiet. U jiddispjaċini. Illi skont kif hemm ir-regola affarijiet. M'għandix open minn fejn nista' ngħid jien ħanoqgħod. Imma jekk hemm xi ħaġa nerġa' ngħid fil-parametri tar-regolamenti u tal-daw. Mhux soqgħodu nimxu għax jekk il-liġi tgħid isma' jekk hemm sabġudiċi ma tistax imur niddiskut. Qed tifhimni. Sur President, jien naqbel miegħek. Ejjew nagħtuh ċans jitkellem 5 Nerġa' minuti. ngħid jien m'għandi l-ebda diffikultà. Mela naqblu jien naqbel miegħek. Biex naraw jekk Jien hemm nagħti xi 5 ħaġa- minuti, 5 minuti. Ejwa, ħanaraw jekk hemm xi ħaġa ġdida minn dak li kien. Jekk intom Le, tibdu mhux ħaġa ġdida. Jekk fuq li qed tgħid inti qed nimxi. fuq dawk li mhux għax jekk kien ma affarijiet li ma nistgħux nidħlu fihom, ma nistax nidħol fihom. Ejja nagħtu Dawk qed ċans. nitkellem jien u f'buni x'ngħid jien. Jien mhux qed noqgħod ngħid fuq il-każ. Ifbuni, jekk jiena m'iniex obbligat nidħol fuq l-Ombudsman u ninvestiga l-obbligat. Kif tidni ninvestiga l-Ombudsman? Mela, Sur President. tifhimni xejn dawn l-affarijiet? Jiena qed nifhmek, mela ma kull ma qed nitlob jien ċittadin ejjew nagħtuh iċ-ċans. Jiena qedlek tiġbux seġġet indikajt jien. Daqshekk. Lest li nagħti Jiena 5 minuti, naqbel nisma' xemm l-affarijiet, però Biex jekk hemm xi ħaġa ġdida, wieħed però jisma'. mhux semmur kontra. Le, bla preġudizzju għal-regolamenti, bla preġudizzju ta' xejn. Nagħtu ċans wieħed jitkellem u bħalma qed jiġri issa da peta jista' jkun hemm xi ħadd ieħor. U wieħed ngħidu bħala Kumitat tal-Petizzjoni tajna ċans persuna titkellem. Ma il-ċans ta' ġana ta' kemm il-darba, jifri Iva. mhux kwestjoni mhux qed La nagħta preġudizzju ċans. Imma għal- kemm xi ħaġa. Sur Chairman, biex inkunu ċerti, fl-ittra tiegħek hawn miktuba u l-każ jidher fuq is-sit rati bħala differi ta' 26 ta' Mejju. Issa, il-proċeduri maħluqa minn dan il-Kumitat approvati mill-Kamra jgħidu, vodi titkellmu b'mod ċaraw, ma tintlaqax petizzjoni li tkun titrattat xi kwistjoni dwar jkun hemm pendenti proċeduri fil-qorti. U di ejja nkunu ċerti Le, le, x'nagħmlu, ara, dawn huma Dik all right, regolamenti li Dik all right, dik l-waħda, dik żgur li le. Dik waħda, waħda dik li le. Imma qed jingħad. Ejwa. Li hemm il-każ ieħor ħanejtek. Mela, ekku. Sur President. Għalhekk qed ngħid jiena meta fuq ma nistax fuq dik ċara u Mela, toldaw. Sur President, Jiena jekk Nisimgħu hemm l-każ u skużi. naraw x'inhu l-każ. Jekk hemm naraw għalhekk x'inhu biex mela. nisma' biss, Ekku. nisma' x'inhu l-każ ieħor. Prosit. Imma s'issa jien Naqblu. anke fuq il-każ li kien, issa ma nafx se jġa semmi ieħor. Hemm risposta tal-speaker. Iva, Imma ħanerġa' nisu jekk kienu dak. Naqblu. ma- Mela, nisimaw biex ħanaraw jekk hu stabbilit skont ir-risposta tiegħek jekk huwiex il-każ subġudiċi jew le. Le, dak wieħed sab ġudiċi. Iva. Imma parti oħra għandna dik biss. Fulħax l-speaker ta' risposta fuq. Naqblu. Mela, jiena ħannati 5 minuti. Biex tara tgħidilna il-parti neġa' 5 minuti. Biex if għandek tgħid tgħidu jekk hemm xi differenza li hemm lil dik. Biex tista' tgħid li l-affarijiet. Tista' ma għalija ma jfettwanix imma Tifmu li t-nimxu ma regolamenti, ma nistax imur kontra u d-deċizjoni li hemm. Mela, l-għonet grazzi tal-li tajtni dell-opportunità u nikkonferma kemm għal sur Aġus u kemm ikkonfermajt inti
illi il-kas tiegħi ġi konsultat kemm il-darba f'dan il-kumitat, 3 darbit f'kollox, 2 seduti ġew irrekordjati u seduta ma kienx irrekordjata. Il-seduta li fejn kien hemm ir-rettur u l-avukat tal-Università ma kienx irrekordjata. Le, ma biex kemm informat, kien hemm bil. U fil-fatt ukoll l-istess kumitat tal-petizzjonijiet iddeċieda illi l-standing orders ikunu illi suġġetti każijiet fejn jkunu qegħdin sab-ġudice ma jiġux diskussi f'dan il-Petitions Committee minkejja l-fatt illi il-każ kien diġà beda jiġi diskuss jiġifieri minn avukat jaf illi meta jkollok każ inti fejn tkun diġà bdejt tiddiskutih ma tagħmilx regoli illi b'xi mod li imma nifhimha imma u aċċettajta li bekk ġejta, ġifieri aċċettajta li qiegħda sab-ġudice u nifhimha. Issa jiena kelli 2 petizzjonijiet. Waħda illi aċċettajt li hija sab-ġudice quddiem il-mħallef. Però l-oħra hija il-liġi Maltija ma tippermettilix illi jiena ndaħħal. Mela l-ewwel waħda qiegħda fuq sab-ġudice. Iva. Issa l-oħra li hemm tgħid dik li għandek li tnejn u xek ma nisandek. Mela l waħda, mela dik sab-ġudice teġa hija ċara. Assa nsemmija. Issa fuq l-oħra li qed tgħid tal-Ombudsman. Tal-Ombudsman. Issa biex ipoġġik fil-kuntest tagħha, il-liġi tal-Ombudsman ma tagħtix poter lill-ċittadin illi iresqu l-qorti għaliex għandu l-immunità. U il-Parlament Malti jiġi ola mill-Ombudsman. U fil-petizzjoni tiegħi jiena tlabt biex il-Kumitat tal-Petizzjonijiet minħabba l-fatt li jiena ressaq dokumentazzjoni ċara illi mhux l-istituzzjoni fija nfisha membru tal-Uffiċċju tal-Ombudsman meta id-draft tiegħu l-opinjoni finali għamel numru ta' anomaliji fir-rapport. U allura qed nitlob il-Petitions Committee biex bħala il-membri parlamentari jitolbu lill-Kummissarju tal-Edukazzjoni attwali il-inserta wkoll huwa ex imħallef biex l-allegazzjoni li qed nagħmel jien li qed itappnu din l-istituzzjoni jiġu verifikati jew le. Jien kull ma qed nitlob u kull kalma li qed ngħid jiena biex ħiersej jien kull akkuża li għamilt fil-konfront tal-Ombudsman, ċoe fil-konfront tal-ex-Kummissarju tal-Edukazzjoni huma is-sostanzjati minn dokumentazzjoni. Kull ma qed nitlob biss isma' jitolbu lill-Ombudsman. Ġi ċittadin Malti qudiemna qed jurina għax urejthom kif qal tajb is-Sura Ġus hemm dokumentazzjoni sħiħa fejn l-Ombudsman l-uffiċċju tiegħu żvija mill-fatti u ma nistgħux aħna bħala poplu Malti inħallu istituzzjoni bħall-Ombudsman fejn għandek ċittadin qed juri l-provi lil dal-Kumitat illi l-Ombudsman, ċoe l-ex-Kummissarju tal-Edukazzjoni preċedenti, il-Professur Charles Farrugia, għamel rapport opinjoni finali li hija avvizzjata. Daqshekk minn ħati għaj. Thank you. Ok, tista' tpoġġu foskom. Grazzi. Nirreferikom il għal parti l-oħra, hemm il-liġi ċara tonda 17B fej dik ma jistax ma nagħmluha. U għalhekk l-speaker kien risponda Sorry, minix nifmek, x'ma nistgħux nagħmlu. ma nistgħux nitlu f'xejb tal-Ombudsman. La, Le, mhux nitlu tal-Ombudsman, jekk fimt sewwa xi 5 minuti għadu. ma nistax ninġaluh jew ngħidulu. Le, stenna, mhux l-Ombudsman. Jiena fimt li s-Sultano Vella kien qed jitlob lill-Kummissarju l-ġdid attwali jarġa' jivverifika x'kien sar. Dik nistgħu nagħmlu jew morru ultra. Ma nistgħux nitlu. Le, maħniex nerġgħu niftħu il-problema tal-Ombudsman, l-Ombudsman inħalluh. Mela mhux Ombudsman kien qabel nidubitaw jifieri, ma tistax. Imma illum għandna Kummissarju tal-Edukazzjoni ġdid. Nistgħu nitolbu lill-Kummissarju tal-Edukazzjoni ġdid nresqulu jiġifieri l-akkużi li qed jagħmel ta' Novella u ngħidulu vverifika. Is-sedja korrespondenza li batet fil-14 ta' Lulju 2020 tagħmilha ċara. Di kienet hemm li qed jipprova qed jgħid illum jerġa' u għamillu ċara, ma nistgħux, kumitat bellix ma nistgħux. Jekk wieħed jirrefera 17B, ma nistgħux ninterferjaw f'xejn. Tista' taqra l-artiklu 17B xi
The Commissioner appointed under Article 17A shall, whilst retaining their full autonomy and independence in the exercise of their respective functions. Ma jistax no? Maħniex immerroħ tan. U l-speaker tal-pozizjoni fil-ruling, jifrit not fuq tal-pozizjoni tal-speaker ukoll. Għalhekk kif titkellem jien? Mr. Chairman, din l-email tal-14/2020 tgħid li s-sedja lanqas ma tista' tidħol fl-operat tal-uffiċjali parlamentari waqfa bil-Kostituzzjoni fosthom l-Ombudsman. Peress li dawn huma karigi li jgawdu l-awtonomija u indipendenza sħiħa fil-qadi tal-funzjonijiet tagħhom skont il-liġi. Apparti minn hekk huma dan l-istess liġijiet li jipprovdu għal-mod kif l-operat tal-persuni appuntati f'dal karigi jistgħu jiġu attakkati. Issa, hawnhekk qed jitkellem fuq is-sedja. Mhux qed jitkellem fuq il-Kumitat tal-Petizzjonijiet. Naħseb fuq il-Kumitat tal-Petizzjonijiet irridu nirreferu għall-standing orders. Il-Kumitat tal-Petizzjonijiet għandu l-istess funzjona das-set illi qed jagħmel is-sedja qed jagħmel fisem is-sedja. X'inti tgħid? Le, ma Il-Parlament mhux hekk jaħdem. Le, imma l-standing orders huwa l-Kumitat Le tal-Petizzjonijiet. ma Ma jipprekludux. La, għaw il-liġi ġejdlek ċaraw ma stax jeħtlu fuq tal-President, fuq tal-Ombudsman ta' da, ċaraw tonda, ma stax imur kontra liġi. Chairman, il-ruling tal-speaker x'jgħid iżda? Is-sedja qas ma tidħol fl-operat meta tgħid is-sedja faqqas aħna m'għandna sej. Tidħol fl-operat uffiċjali parlamentari mwafqa bil-Kostituzzjoni. M'għandniex xejn, m'għandniex sejt jagħmel ċara. U jfieri u ta' ruling da ta' jfieri pożizzjoni tiegħu. Jekk kif nistammu hemm ir-ruling jifieri. Sur President, qabel ma nitla xirrit nitkellem fil-plenarja, għadhom kemm batuli biex nitla. U forsi nirtira allura u nitlob li jkun hawn sostitut jieħu posti. Irrid nagħmel din ir-rimarka. Kif kien qed jgħid anke l-Onorevoli Galdes illa li xmeta talab ir-ruling tal-Speaker. Aħna, u kif kien qed jgħid anke l-Onorevoli Joe Ellis, aħna maħniex qegħdin immorru ultra vires kontrarju għad-deċiżjoni tal-Ombudsman, kull ma qed Ma stux indaħlulu f'xejn, mhux mur deċiżjoni xejn. Kif tidimmur ngħidu l-Ombudsman jien? Maħniex sammissuh l-Ombudsman. Le biex hekk qed jitlob biex jinanġal l-Ombudsman x'le mela ma fimx. Nistgħu aħna li jiena qed nifhem, forsi qed nifhem xi ħaġa differenti li m'intix tifhem inti jew bil-kontra. Le jien insimur każ naħseb illi. Mela jiena qed l-ewwel darba. insib lok. Minn fejn? Il-dan iċ-ċittadin li qed jitlobna. Nerġgħu mmorru għand il-Kummissarju tal-Edukazzjoni il-ġdid. U ngħidulu, għaw dan ir-rapport fidejna. Ma nistax Tista' tivverifika? Onorevoli, Ma nistax tagħmilha. Jiena mill-ismajt sew, is-sinjur qed jitlob investigazzjoni fuq l-uffiċċju tal-Ombudsman. Ma noħodix hekk. Le. Le, ħobb paċenzja, jiena. Jien ma noħod, le, jiena Jiena nirringrazzja jiena ma l-isma'. mhux se tidħol mhux Mela, qed ngħid jien nirringrazzja. Fejn jidħol l-Ombudsman m'għandix dritt. Naqbel, Sur President. Issa kif biex ma Sur President, jiena naqbel miegħek. Naqbel miegħek. U qed nifhem l-Onorevoli Galdes. Iva, għandu raġun l-Onorevoli Galdes, aħna maħniex qegħdin nitolbu investigazzjoni fuq l-Ombudsman, xejn minn dan, aħna qegħdin inresqu. Dak li kiteb Tano Vella, l-Kummissarju l-ġdid tal-Edukazzjoni. U jagħmel il-Kummissarju ġdid tal-Edukazzjoni bla preġudizzju għal dak ir-rapport li tiġa sar minn ta' qablu. Illum il-ġurnata, dan il-Kummissarju ġdid tal-Edukazzjoni, fiex ħin jara l-każ ta' Tano Vella, kif sa jġib ruħu? Jiġifieri qed jarġa' jagħmel redress tal-ixju tiegħu quddiem Kummissarju tal-Edukazzjoni ġdid. Le mingħajr ma jinvestiga l-ieħor, mhux jinvestiga l-ieħor. Ma jena jistretto biex investigaw petizzjoni jena. Hawnhekk, mhux qed nitkellmu f'investigazzjonijiet, jiena dak b'rispett kollu. Jiena hemm kollox jiġifieri din ġiet repetizzjoni tal-li kien qal, m'hemm xejn ġdid milli kien hemm qabel. Nitlob li nirtira biex nitlob. Forsi biex Jiena segwejt ftit anka fil-passat x'kienet jiġri. Jien hekk nifhem sew. Is-sur ta' Novella mhux qed jitlob il-kumitat jiddeċiedi l-Ombudsman ġabx ruħu ħażin jew tajjeb, dik mhux qed jgħidha. U dik naħseb aċċettata miż-żewġ naħat li ma jistax jitlobha. Li qed jitlob huwa illi invista tal-fatt kif żviluppaw l-affarijiet, dal-kumitat jibgħat għand l-Ombudsman dan il-każ. Jiġbidlu l-attenzjoni għalih, però met jitolbu xejn. Issa, naturalment, l-Ombudsman fil-ġudizzju tiegħu, issa aħna għandna xorti illi il-persuni li Skużi, ħalli tkajsat tara. Ħalli naqra.
Jien nista' naċċettaw jagħmel petizzjoni oħra. U nara jekk tix mal-linji gwida. Ma nistax nidħol f'affarijiet oħrajn. Naċċetta l-petizzjoni jew le bħala komitat, mhux nidħol f'dawk l-affarijiet. Le. Ma nistax nidħol f'dawk l-affarijiet, nagħmlu dawk l-affarijiet aħna. Le, u mhux qed jgħidlek iddeċidi l-każ, laqas qed jgħidlek ġal lill-ombudsman għamel xi ħaġa, u qed jgħidlek żviluppaw da ċirkostanzi il-kumitat jista' tal-kumitat tal-petizzjoni. No, bil-rispett kollu. Edin out of order. Ħodu paċenzja, out of order. Le, ħodu paċenzja. Jekk il-persuna u minnu, jekk irid jagħmel petizzjoni oħra. Ħan ispiċċa. Ide, ma ħoż paċenzja, xaw kumitat tal-petizzjonijiet, mhux kumitat biex ninvestigaw il-dak kull ieħor, u biex imma ħu paċenzja. Ħan ispiċċa sentenza. Le, għax jien tal-petizzjonijiet hawnhekk, ħu paċenzja. Nerġa' ngħid, għandu opportunità. Min irid? Ħan ispiċċa. Irressaq petizzjoni, tiġi qudiem dal-kumitat u naraw illi jekk il-kumitat jista' xi biex Ħan ispiċċa sentenza. Għax jiena mhux qed ngħidlu għamel petizzjoni. Imma jien hekk qed ngħid għax il-kumitat tal-petizzjonijiet hawn. Iva, ma issa tal-kumitat għandu X'għandu? Għandu rwol li jipprova. Le, il-word tal-kumitat huma speċifiċi kif huma. Iva. Bir-rispett kollu. Ma jfissirx li ma Mela tagħmilx allura jien biex nagħlaq għax inut li noqogħdu nduru mal-lum għax din hija sejra ma nafx kemm. U jien m'għandi xejn kontra, imma jekk timxi ma' regolamenti. Mela, allura ħej. Ma onorevoli Mizzi, jien spjegali, jekk tal-kumitat jiddeċidi li jibat l-uffiċċju tal-ombudsman jgħidlu għandi dal-każ ara x'tista' tagħmel biss, ma jgħidlux iddeċidi. Le, petizzjoni jibgħatlu. Il-kumitat, imma law tiġi petizzjoni, il-petizzjoni li waħda hija ċara u tonda ma nistux ħabba hija sabġudice. Imma biex tafgħu dak qed titkellem. Mela l-oħra tiġi petizzjoni jekk niġu f'da. Illi ma tistax tkun kontra il-liġi. U ma tistax tkun kontra il-deċiżjoni. Ma inti donok qed tgħidlu, għamil li petizzjoni oħra. Le, jien qed ngħid jekk ikun hemm petizzjoni oħra illi tkun util. Iva, ma bat Imma dik tkun hemm. ma bat inti qed tgħidlu fl-istess ħin, illi donok qed tgħidlu jekk tgħid li petizzjoni biex dal-każ jerġa' jmur quddiem l-ombudsman jien mista ċettaħielek. Issa hawn forsi. Le, mhux hekk jien qed ngħid. Imma jien timxi mal-liġi. Hekk qed ngħid. Da inti mhux hekk naħseb hekk qed Iva, tagħmel. u naqbel miegħek jiena għandux gost jekk inkisser il-liġi, li qed ngħid jiena huwa ma biex niggwadawh korrettament, mhux biex jiġi jagħmel petizzjoni oħra mbagħad tarġgħu nispiċċaw f'xi. Le, sakemm tkun ma mxkux kontra liġi ma hemm xejn. Issa, inti kwotajt u għedt illi l-ombudsman huwa autonomu jaġixxi b'mod autonomu. Ġifieri ma jindaħallu ħadd. Dik hemm deċiżjoni tal-ispika mhux jien. Naqbel, mhux qed ngħidlek li mhux qed ngħidlek li mhux ekku. Però ma jfissirx li l-ombudsman huwa uffiċjal tal-Parlament. Iva. Naqblu, ġifieri u jirrispondi wkoll il-Parlament. Jiġi fil-Kumitat tax-xogħol tal-Kamra, anke. Ma nistax tgħidlu ċertu affarijiet. Le ma tistax tgħidlu, tista' però tikkommenta dwar dak li jagħmlu. Ma jagħmlu. Mhux kollox jista' Ma tistax iġġallu jagħmel xi ħaġa. Allura li qisu qed nifhem jiena huwa li s-sur Vella jixtieq juża l-fatt li aħna dal-Kumitat tal-Parlament u hemm l-Ombudsman li huwa uffiċjal tal-Parlament. Fejn aħna nibatu dal-każ qudiemu ħalli hu jikkunsidrah. Dak biss. Wara la ngħidu Kolina. Hemm differenza bejn dak li qed tgħid inti, differenza bejn dak li ħanalaqa. Le jiena il-kommenti huma totalment differenti. Jien mhux każi nibataw petizzjonijiet il-kumitat. Mela hu paċenzja nerġa' ntenni. U naħseb li tifhimni u tifhimni. Jekk ikolli petizzjoni jien niġi qudiem il-kumitat. Ħalli mmexxi. Wara l-petizzjoni li kien hemm hija ħabba sabġudice ma Mela allura m'hemmx petizzjoni oħra. Iva, Mela. imma biex nikwidaw irridu aħna. Iva, imma jiena issa qed jien petizzjoni. Skont il-liġi, ma liġi u ma regolamenti. Petizzjoni Jiena mhux se nirrifjutom, ovvjament ġew Petizzjoni waħda kena jew tnejn. waħda. Imma dikka kienet. Imma dik kienet mhux kif suppost, il-proċeduri l-affarijiet, b'rispett kollu. Sur President. Tidħol dak l-affarijiet jien. Imma dikka mhux fi żmieni mhux sa tidħol. Sur President, jekk jiena tista' tippermettu li sekonda. Dan huwa kumitat li jipprova jagħti drittijiet iċ-ċittadin u jirrispetta liġijiet fl-istess ħin. Issa, jiena perswas illi birrida tajba taż-żewġ naħat li hawn fuq din il-mejda li m'għandix dubju minnha f'dal każ, nistgħu naslu għal qbil mingħajr ma niksu l-ebda liġi. Illi imma sekonda. X'inhi d-diffikultà illi le permettili sekonda. Regolamenti u parametri maqbulin bejn żewġ naħat. Iva. U jien fuq dawk ikolli nimxi. Maħniex qegħdin niksruhom, aħna kull medin ngħidu, nibatu korrispondenza, onorevoli
Galdes, nibatu din il-korrespondenza No, fit-talba tiegħu ma tgħidx tas-Sur ta' Novella għal konsiderazzjoni tal-Ombudsman fejn għandek kummissarju Il-regolamenti ma jtux. aħna maħniex ngħidu ħan investigaw lill-Ombudsman, ħanulu ċara. Aħna kull met ngħidu waslitinna il-Parlament għax da l-unika organu li jista' jikkomunika ma l-Ombudsman, waslidinna din littra ta' dak li se tasar. Tista' tikkunsidra dan li tqal. Ma naħsibx li tista' titkellem għall-persuna, l-persuna li tiddeċiedi xi li tjagħmel. Ħu paċenzja, jiena ċermen hawnhekk. Mhux dak l-ispirtu Jiena ċermen hawn. Jiena qed timxi mal-regolamenti li hemm. Jiena qed nagħti opportunità. Illi jekk xi ħadd trid jagħmel petizzjoni għandu opportunità jagħmel petizzjoni oħra fejn jħoss illi l-affarijiet ma mxewx u jimxi mal-parametri tiegħu. U mexxu. Naħseb illi m'għandix xinżid iktar. Mr. Chairman, jena naħseb hekk kassir petizzjoni ġdida, ovvjament. Ħadd ma jista' jżomm mill-ħadd milli jagħmel petizzjoni ġdida. Biss, bir-rispett lejn kulħadd, jekk tara 17B tal-Ombudsman Act, il-parti li kwotajt int tirreferi għal kummissarji. Imbagħad l-istess artiklu jkompli jgħid: The Ombudsman shall not review any final report submitted by a commissioner, except in cases where the Ombudsman feels that there are points of law or principles of equity or natural justice involved. Ġifieri, l-Ombudsman stess jista' jirrevedi r-rapport tal-Kummissarju. Issa, permetti li sekonda, aħna ma nix qegħdin ngħidu li nindaħlulu. Aħna li nistgħu nagħmlu huwa li nixbdu l-attenzjoni tal-Ombudsman u ngħidulu isma' invista tal-lamenti li tas-Survella. Hemm lok fejn ir-rapport tal-Kummissarju jiġi revedut skont kif tippermetti li. Ma nistax kont iddaħħalek. Kif ma tistax? Jista' jagħmilha l-Ombudsman. Issa jiena jagħmilha l-Ombudsman rispett kollu Tgħidlu jeżista funzjoni. Itti korrespondenza tal-Speaker. Rajta? Iva, rajta. Ma xtejt li xejt l-Speaker. Għedin nitkellmu. Għaxina qed tal-jom. Għedin nitkellmu fuq żewġ affarijiet differenti. Aħna maħniex qegħdin nordnaw lill-Ombudsman jagħmel xi ħaġa. Aħna qegħdin ngħidulu. Isma', aħna ġejna konjizzjoni tal-lamentela tal-ilmenti tas-Survella. Għandek dal-poteri. Issa, inti għandek dal-poter li tirrevedi ir-rapport finali li għamel il-Kummissarju fl-uffiċċju tiegħek fejn hemm kwistjoni ta' liġi jew ta' ekwità jew ta' ġustizzja naturali. Issa, fidejk, maħniċ għedin nindaħlulu fil-ekonomija tiegħu. Għax inkella, jekk ħajamel petizzjoni ġdida, jekk ħajamel petizzjoni ġdida s-Survella, l-istess ixxu ħadd inqala. Skużi, mela inti qed tgħid li hemm ixxu li ma nistgħux immexxu allura għax hawn kumitat tal-petizzjoni, le? Anzi. Ħankellmek. Kamila ċara li orrajt. Ħankellmek. Ħanejdlek, nerġa' ngħid, mela petizzjoni li kien hemm hija ħabba sabġudiċi ma tistax timxi. Mela, jekk hemm xi ħaġa oħra illi mhux fuq sobġudiċi l-parti l-oħra, jitlob jagħmel petizzjoni. U l-petizzjoni mbagħad irresqu fejn imma trid tkun nerġa' ngħid. Bil-petizzjoni tibdew mhux korrispondent ma jgħidx illi noqogħdu nagħmlu l-affarijiet aħna hawnhekk. Aw petizzjoni, mbagħad bil-petizzjoni mmexxu l-affarijiet. Imma jekk issir petizzjoni oħra, issir. Jiena fimtu, li mhux qed jgħid hekk ta. Imma bil-forsa qed jagħmel. Le. Ma nistax immexxi mal-petizzjoni. Għax oħra li bagħad il-petizzjoni ewwel waħda li kien hemm dik fuq sabġudiċi. Il-kwistjoni hi x'qed jitolbok bil-petizzjoni. Issa u għamel proċedura differenti mill-petizzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar x'qed jitolbok? Mhux qed jitolbok tiddeċidi l-każ. Dak mhux qed jitolbi. Laqas qed jitolbok tidħol fil-każ tal-qorti. Qed jitolbok illi hemm skont il-liġi tal-Ombudsman dil funzjoni u dis-seta tal-Ombudsman li jista' jeżerċita. U qed jitlob lill-bord lil dal-kumitat. Illi l-kumitat jgħid lill-Ombudsman isma' Mhux il-wol tiegħu l-kumitat. Il-kumitat jekk hemm petizzjoni u ma tħalli jibgħata lill-Ombudsman jekk tkun fil-parametri. Dik qed jitolbok hu. Mhux jitolbni jibgħat imma l-proċedura kif tagħmilha. Bil-petizzjoni għamilha. Iva, ma onorevoli. Mhux jekk qed ngħid jien. Aħna għandna rwol ukoll illi niggwidaw il dak li. Iva, jien qed niggwida. Mhux naħseb li ċars nitkellem. Jekk hemm xi ħaġa oħra jagħmel petizzjoni fil-linji gwida. Jibgħatha, jien mhux qed ngħid illi ma jaċċettawx l-ebda waħda li jibgħat. Le, mhux hekk. ċara u tonda. Ġifieri donnu għaqbil. Dawel waħda ma tista' mhux għaqbil. Id-drittijiet dawk, ħalli bejn dritt. Qed naqblu li dak id-dritt huwa. Id-drittu jekk qed jagħmel petizzjoni imma trid tkun. Ma tmux kontra l-liġi, ma tmux kontra
Imma inti qed tgħid li jekk jagħmel petizzjoni biex l-ombudsman. Le, mhux qed ngħid, jien qed ngħid, ma trixku, mhux qed ngħid il-verità li ma trix kontra l-liġi, u ma mhux qed ngħid għax ma nafx se tkun, u ma tkunx dawk li trid tagħmel. Kien issa kien hemm li batnilu u għadnilu isma' dik trid tirranġa kemm ma trix jaċċetta, mela ma jgħidux hemm fejn, ma jaraw. Għaxina jenad ġdid fuq dal-komitat. Dil-petizzjoni tas Survella li ma waħda kienet. Għax hija differenti mill-petizzjoni li hemm kontra l-Università. Appuntu. Issa, jiena ħadkellem so. Għax dik hemm il-komitat li kun ħadd id-deċiżjoni teġa' fuq din jistaqqas ikkonsidra. Imma ma hemm mhux qed ngħidlek. Ma teħdix di deċiżjoni ta' Eh? il-parti. Le fuq l-oħra kienet. Le fuq l-oħra qbilna. Fuq l-oħra qbilna. Għax il-petizzjoni l-oħra ma kienx L-oħra tiċċettax kapitlu magħluq. il-proċeduri. Le, le, tnejn. Għala, jien neġa' ngħid. Fuq it-tieni petizzjoni din nitkellmu Ma tistax għax dik kontrat ma' regolamenti. Imma jien qed ngħid, għamel petizzjoni. Jekk min irid jagħmel petizzjoni. Su President, illi t-tieni petizzjoni tmur kontra ir-regolamenti. M'għandix tmur kontra. Sekonda, min iddeċidija? Min? Għax hemm nistgħu naraw Le, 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 min iddeċidija? Hawnhekk da komitat Le, le, l-speaker? Le. Min iddeċidija? Għandu dritt dal-komitat. Nista' ngħid il-komitat jiddeċidiju għax jiena bħala chairman dal-komitat għandi dritt illi niddeċidi hawnhekk. Orajt, kif li mhux kif. Nista' ngħidlek ma ġiex deċiża minn dal-kumitat it-tieni petizzjoni. Biżejjed ngħid. All right? Le, isma' imma. Tja ruling qed tirreferi jew għal Le, le, mhix ruling, mhix ruling, mhix ruling. Kien hemm referenza Jien naħseb l-affarijiet. ma kemm qed referenza l-speaker. Imma fuq dik issa tgħid xemm, jien qed ngħid, isma'. Jekk trid issir petizzjoni, jiena issir petizzjoni kif għandha ssir. Fuq l-ewwel waħda dik hija ċara dik hija l-affarijiet. Fuq l-oħra. Però biex niftehmu, inti qed taċċertana jekk issir petizzjoni oħra, ħajiltaqa' l-kumitat u ħajdiskuti dik il-petizzjoni. Le, jekk jiena tmur kontra regolamenti, jien l-ewwel bħala ċemm ngħid kontra regolamenti. Ħadd nitkellem ċar. Imma ġiba hawn u tgħid li kontra regolamenti. Mhux qabad tfaħħlek ngħidlek ispaġek, ngħid x'inhu ma raġunijiet. Nafek U tkun deċiżjoni tal-kumitat. Iva, ma jekk bħala ċermen sa ma ċettajiex. Ma qabel jekk tkun kontra regolamenti. Ma ħaġiba u xorta Ma tiġiba diskussjoni. Ngħid il-isma' din hekk u hekk. U tigwida lill-kumitat fejn għandna mmor. U tigwida lill-kumitat fejn timmur. Isma' jien qed nitkellem fuq l-affarijiet li għandu qudiem mhux fuq il-każ speċifiku issa. Ma tantx noqgħod nidħol fil-każi speċifiki, imma fuq l-affarijiet. Għaddi. Fil-qasir? Mela, inti qed tgħidilna biex nagħmlu petizzjoni ġdida. Mhux qed ngħidilkom, jien qed ngħid illi jekk irid jagħmel petizzjoni oħra ġdida, u rajt fejn jinkludu l-affarijiet li qed jgħidu li huma ġodda, jien m'għandix problema, basta tkun. Il-bażi tal-petizzjoni li qed nagħmlu hija m'għandix taqsam kompletament ma' affarijiet li huma subġudice. U huma fis-sens kif interpreta il-kollega Dr. Joellis, l-Onorevoli Joellis, illi qed nitolbu l-Ombudsman biex jissindika fid-deċiżjoni li ħa kummissarju. Dik hemm risposta mill-speaker u dak fuqha ifri dik ma ġietx aċċettata. Issa jekk għamlu qed ngħidlek jien, mela dik mhux jien, dik ma ġietx aċċettata. Jiena ħanajdlek xi ħaġa oħra, Mr. Chairman. Il-Public Service Commission ukoll ma tistax tiġi investigata mill-qorti skont il-liġi, skont il-Kostituzzjoni, imma sa frattant il-qrati wkoll issindikaw id-deċiżjonijiet tal-Public Service Commission. Ħu paċenzja. Ġifieri biex inkun qiegħed Jien mhux se dħol dawk l-affarijiet, jiena għandi l-liġi u għandi il-regolamenti x'kien iddeċida il-ġiex naħat tal-Kamra u qed nimxi fuq dawk. Jien fuq dawk qed nimxi mhux biex kongriljotina jien. Le. Ħu paċenzja, jiena qed nagħti soluzzjoni. Issa, il-pija, il-pożizzjoni hija ċara. Mela l-ewwel waħda qiegħda b'sabġo, l-oħra teġa' battu risposti kollha li dik ma ġietx aċċettata. Mela. Issa, jien qed ngħid. Jekk hemm xi ħaġa għamlu petizzjoni. Jiena nara li jekk ma tkunx kontra il-liġi u kontra il-regolamenti li hemm.
Jien m'għandix Jiena- għaxiex jiena waqqaf jew xi ħaġa, m'għandix xi Jiena ambizzjoni. minix nara li l-petizzjoni tagħna tmur kontra l-liġi, anzi Mek, hija ma- sintonija ma mhux tara- mal-artiklu 17b. Skużi, jiena għandi jaħasra kollox hawnhekk li diġà ġitek, issa hekk qiegħda. Issa jekk għandek dik l-opportunità, daqshekk, Le, okej? le, l-opportunità jiena insomma biex Tikun m'għandix diffikultà. Le, għax hemm biċċa biex jifri jekk taqblu biex ma jaħsbux li qed nipprova illi jiena nagħmel xi sarej ma' xi ħadd. Jiena hekk ma nkunu ma morna kontra l-ebda standing orders kif se jitkellem. Ma morna l-ebda ftehim li kien hemm beżgħux naħat tal-Kamra u ma tmur kontra liġi. Illi naqdu il-diskors kollu li tqal hawnhekk u nibgħatuh lill-Ombudsman. Hekk tkun illi aħna Hekk qed jitlob ta' hekk qed jitlob u ma jitolbok Le, l-ebda. ma jitlob kont illi li nibat il-diskors kollu mod, illi ma jitlob nikbu daw la fred kienet hija xi ħaġa biex nġaluh mod jew. Le, le, ħna ma nix Ejat nifhem li wkoll id-diskussjoni li kellna llum issa. Illum jiena llum ċermen, illum ċermen jien. Ok. Illum ċermen jien, illum. Però naturalment l-ombudsman trid tingħadda wkoll litra li fuqha issa kellna id-diskussjoni Le, llum. le, jiena nibat. Bilna? Le, jien nibat il-korrespondenza kollha, kollha. Mhix problema, jien Femna, tajjeb. Nipprova nistakraw xi ħaġa. Jiena tkun jien timxi ma' regolamenti u ma' dawk l-affarijiet u ma nistax imur kontrihom. qed naqblu, mela li ħan nimxu Iva, nipproċedu imma dan il- dik ma kulleb se tebda proċedura li naqbad, Tajjeb. għax dak pubbliku, li naqbad tibgħat id-diskors taw u naqbad di ma mmur kontra l-ebda proċedura. U ma se tebda prassi. Ma tiddeċidiju, jagħmelu. Imma mhux niġġalu. Le, le, ħana Kemm ngħidulu li kellna din id-diskussjoni u tarek interessa. Spirtu tal-artiklu 17. Mhux hekk. Mela, jien, issa mosot, issa jien, nibad id-da kollu li kien sa li tqal hawnhekk. Nibad dek korrespondenza, jien m'għandix, jien mhux qed nipprova naġġeġġ ukoll, imma jiena għandi idejja marbutin. Tajjeb, U jiena ħofni u Ftemna. bodni, u naħseb kulħadd jafni li li. Ftehemna, ftehemna. Jiena ħobni u bodni. Jekk m'hemmx roundabout, m'għandux magħha. Jekk hemm roundabout, indur magħha. U għata attenti x'tellawk il-qorti, Eh? Kiddur il-kontra jtellawk il-qorti. Jekk tuħet ta' eċitazzjoni. Okay. All right. Nirringrazzjakom. Okay, Nirringrazzjakom, thank you. Good. Mela baqa xi ħaġa oħra? Ejja, sam, un-bat naraw meta se tkun istitut tal-imis, un-bat nafżas tal-data, u għagġonajna. Ok?